Il-Partit Nazzjonalista importanti għad-demokrazija mingħajru ma jkunx hemm il-libertà tal-għażla f'min imexxi dan il-pajjiż. Din hi r-risposta fuq livell bażiku għall-mistoqsija għaliex hemm bżonn il-Partit Nazzjonalista. Iżda meta wieħed jidħol aktar fil-fond, wieħed jara li l-Partit Nazzjonalista hemm bżonnu għaliex il-Partit Laburista qed jagħmel li jrid, jikser kull kodiċi ta' etika bi skandlu wara l-ieħor. Sostniet dan is-Segretarju Ġenerali tal-Partit Nazzjonalista Rosette Thake waqt it-tieni laqgħa ta' diskussjoni fi Pjazza De Vallet fil-Belt Valletta. Illum il-Partit Laburista qiegħed jagħmel li jrid, litteralment li jrid. Qed jikser ir-regoli, qed jikser il-wedijiet tiegħu stess, qed jikser kull kodiċi ta' etika huwa jala għajnejh għal korruzzjoni, skandlu wara ieħor għamilna xhur. Dawn l-aħħar xhur, skandlu wara ieħor, inqummu filgħodu ngħidu min jaf biex sa nisimgħu illum. Is-Segretarju Ġenerali tal-Partit Nazzjonalista ringrazzjat il-kandidati ġodda tal-Partit Nazzjonalista li taw l-impenn tagħhom, għandhom enerġija u motivazzjoni u qed jitkellmu man-nies. Qalet li hu bix-xira li l-festi jkunu ċelebrati fil-Belt Valletta qrib proġett wirt ta' Gvern Nazzjonalista. Is-Segretarju Ġenerali ringrazzjat lil ħaddiema u lill-volontieri li jagħmlu possibbli biex isiru dawn l-attivitajiet u biex il-Partit Nazzjonalista iwassal il-messaġġ tiegħu. Rosette Thake komplit li il-kap tal-Partit Nazzjonalista Simon Busuttil qed joffri politika onesta, politiċi onesti permezz tal-kandidati tiegħu u fuq kollox Simon Busuttil qed joffri politika li tapprezza lin-nies. Fil-laqgħa ta' diskussjoni ħadu sehem ukoll numru ta' kandidati ġodda fisem il-Partit Nazzjonalista li kienu approvati fl-aħħar jiem, fosthom Amanda Abela, Ivan Bartolo, Lawrence Bonavija, Roderick Buġeja, John Baptist Camilleri, Raymond Caruana, Noel Gallia, Alex Manjon, George Muscat, Matthew Paris, Maria Portelli, Dorian Xiberras, Liam Xiberras u David Thake.